Il-Gvern permezz Infrastructure Malta se jkun qed jintervjenu jirranġa numru ta' toroq u f'San Pawl il-Baħar u Buġibba minkejja li dawn it-toroq huma responsabilità tal-Kunsill Lokali u mhux tal-Gvern ċentrali. Dan ħabru l-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura Chris Bonnet waqt li kien qed jieħu sehem fil-programm Vi jew Va fuq Radio Malta. It-toroq għalkemm mhux responsabilità tal-Gvern sa nagħmluhom aħna. Sa mmorru nagħmluhom aħna toroq, qed nagħti commitment illi fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin ħataraw l-Infrastructure Malta tagħmel dawk it-toroq ta' San Pawl il-Baħar. Però mbagħad ħanibgħat il-kont il-Kunsill Lokali. It-toroq li l-Gvern se jkun qed jirranġa huma partijiet fit-tarf u n-nofs ta' triq il-Korp tal-Pjunieri li taqsam il-lokalità u tagħti għall-pjazza triq Bordino u triq Desgwanes li tmiss magħha kif ukoll triq Ġwiebi fejn fl-aħħar ġimgħa żviluppat ħofra mdaqsa. Huwa kritika lill Partit Nazzjonalista li skontu minkejja li għamel sena kampanja biex jirbaħ il-maġġoranza f'din il-lokalità issa ilu jopera dan il-Kunsill kważi sena u ma sar xejn fit-toroq. Waqt l-istess programm Dr. Bonnet qal li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbar pjana trasport bil-baħar li qal li fuq il-Gvern qiegħed qabel it-tragwardji ta' żmien li jagħmel hu stess. Il-Ministru Bonnet qal ukoll il-kritika li qed isir li fin-nuqqas ta' trasport tal-massa il-miżuri mħabbra ġimgħa ilu ftit jistgħu jagħmlu effett mhux waħda ġusta. Jiena f'qatmat illi trasport tal-massa mhux se nagħmluh. Jien dejjem tkellimt issa jiena qed nistiden il kulħadd imur jirriċerka kull intervista li tajt sa sena u 3 xhur. Jiena qatt irdu nagħmlu a short, medium and long term plan. Ix-short huwa. Ix-short huwa di? Da, u ħanajlek għalfejn. Jekk jiena nibbaża biss fuq il-long term, jiena lil pajjiż taf x'qed ngħidlu għal 15-20 sena li ġejjin mhux se nagħmlu xejn. Komplajt li dawn il-miżuri huma l-ewwel attentat li qattħa Gvern biex indirizza dik li sejjaħ kultura ta' karozzi u għatenna l-intenzjoni tal-Gvern biex l-iskart jibda jinġabar fil-għaxija.